will start soon. Okay. Okay. Halib Deuta. Bonġu għalikom. Mela, il-ġimma l-oħra, bonġu għalkom. Għaldaw li wkoll jaraw il-recording. Fil-fatt, jien irċevejt kopja tal-recording is-sibt. Jiġifieri tistennewx minnhom għall-għada għax ħafna drabi l-università jew minn inkarikat jagħmel ftit editing. Il-break ma għadux nirrekordjaw. Fimna, ġifieri stennew qisu sal-ġimgħa s-sibt. Ħalli mbagħad kun tistgħu taksessjaw il-rigwek. Forsi ħaġa x'taqtu terġgħu tarawha jew għadkom xi ħabib jew ħabiba li huma membri tal-UTA. Tgħidlhom isma' imiss jgħid tal-lecture ma I can see it. Mhux tiegħi biss, għax hemm quite a number of lectures li qed jiġu recorded ukoll. Ħaġa tajba, speċjalment fil-ċirkostanzi li qegħdin ma tantx huma ċirkostanzi żbieħ ma xi tittam. Mela ġimgħa l-oħra tkellimna fuq il-widna. Fejn tkellimna kif il-widna tgħinna biex inżommu il-bilanċ u nisimgħu wkoll tal-bilanċ. Ħafna min-nies jafu, għax kif għedna hu, jiċċaqlaqlek l-ilmata wid-nejn. Inkomplu, għalissa nkomplu b'dawn it-topics li huma ta' human biology, ġifieri l-affarijiet li konċernaw il-ġisem tagħna kif jaħdem. Later on, pereżempju, il-Tuesday li ġej, kalla jrid, Tuesday li ġej nitkellmu fuq ċirkolazzjoni ta' dem in partikolar ħan nitkellmu fuq hearts, plural hearts. Għax għandna l-idea li aħna biss għandna l-qalb. Alright, mhux se nitkellmu fuq imħabba u ġifi. Ċirkolazzjoni ta' dem u kif teżisti fl-annimali wkoll, anka dawk li huma lower down the evolution riski, dak li jtilhom sempliċi, xilaqed ma jkunu sempliċi xejn. Ikollhom ċirkolazzjoni tagħhom il-qlub tagħhom xi daqqiet mhux waħda anke ħamsa u pari, jiġifieri hemm interess ġenerali ta' kif taħdem il-qalb. Ovvjament, speċjalment f'part 2 nitkellmu fuq il-ħalb tagħna ħa naraw kif taħdem u x naf jien. Taf ukoll il-ġieli nagħmel tikka enfasi what may go wrong. Din intkom aħjar mill-A-level students u mill-low-level, għax kif qed tilkom diġà flower forms, ma nħodux nitkellmu fuq il-disorders. Imma aħna li għandna ċertu età u esperjenza, nintaqgħu ta' kuljum b'nies li kollhom problemi għaw problemi hemm, allura jekk nagħmlu referenza żgħira għal dak l-affarijiet żgħar, mhux se noqogħdu nidħlu fi clinical setting, imma jekk ikunu nafu ċertu disorders, u din partikolarment fil-kidni interessanti, tajjeb nifmu aħjar u jisek iktar tiftakar x'inhu huma l-funzjonijiet normali. Mela, is-suġġett tagħna the human kidney. L-enfasi ħajkun biss fuq il-kilwa tagħna. Tinsewx li ħafna mill-annimali għandhom kliwi ukoll. Anke l-ħut. Il-ħut forsi ma tajtux gas, għax dak li kun jaħseb ikun qed titex kilwa. U jaħseb li ħajsib xi waħda forma ta' fulu bħal tagħna. Imma il-kidni il-kilwa tal-ħut hija elongated, kważi t-tul kollu tax-xewka. Fimt? Jiġifieri kull annimal għandu il-kilwa tiegħu. U x'inhi l-funzjoni tal-kilwa prinċipalment? Hija kif hemm fit-title, il-filtru tal-ħajja. Tiffiltra xiex id-dem. Il-funzjonijiet kif qed tilkom dan il-filtru tal-ħajja, il-kidni, il-kilwa. U il-funzjonijiet prinċipali huma dawn li hemm niżlin fuq is-slide, qed taraw. Excretion. Nispjega ħaġa żgħira fuq excretion, nista' nitkellmu iktar fid-dettall. Excretion hija l-abilità ta' xi ħaġa ħajja, annimal l-iktar, manka pjanti għandhom excretion, fejn l-organizmu jelimina mill-ġisem tiegħu
e toxins, il poisons, l'affari prima waste, dai, o di una funzione importante, aħna pal-magna, palma karozza da silencer u joħroġ il-waste, il-gas, il-żiena. Allora, ħares ma il-silencer ma jkunx miftuħ, għax inkella il-magna tissija, tistieqaf. U ċifieri importanti l-aħna magna e komplikata, importanti li neliminaw mill-ġisem tagħna dawk l-affarijiet li huma valenużi, toxic, li jistgħu jagħmlu ħsara lill-chemistry li hemm ġofina. It-tieni funzjoni interessanti ħafna u forsi ftit japprezzawha hija osmoregulation. Xi tfisser li? Il-kilwa għandha l-kapaċità importanti ħafna din illi telimina jew tikkontrolla kemm għandna ilma u melħ, meta ngħid melħ imluħa ġenerali. Mhux biss il-melħ nidħu mal-legel sodium chloride biex niftehmu dak li rroxxu, għax hemm ħafna mluħa anka fid-demm hemm ħafna tipi ta' salts. Jiġifieri importanti illi l-kidni tgħinha f'dik li konna għadnila anka f'lectures oħrajn. Homeostasis. Jiġifieri inżommu kollox taħt kontroll. Mhux riġidli. Hemm dik il-kapaċità li nistgħu mmorru tikka iktar jew tikkinqas, hemm flexibility fiha din. Mela osmoregulation hija l-kontroll ta' kemm hemm ilma, naħseb kulħadd jafu, jekk tixrob salt ilma jew birra, tidħol fit-toilet u ddum hemm ma nafx kemm. Filwaqt jekk inti f'deżert, ara ġisem kemm intelligenti hu, jekk inti nieqes mill-ilma, tipprova telimina l-inqas ilma. Ġifieri il-kilwa għandha dik il-kapaċità li tinduna, sa naraw kif ta', tinduna kemm għandek ilma fil-ġisem. U hekk l-excess terminaħ. Issa, bħala offshoots, partijiet li għandhom x'jaqsmu ħafna u jiddependu fuq il-funzjoni li qiegħda bl-aħmar. Hemmhekk hemm control of blood volume. Kemm qed jiċċirkola volum ta' dem fil-ġisem, control of blood pH, il-pH hija skala tal-chemist. Il-pH tindika l-aċidità jew l-alkalinità ta' fluid. Sewwa anka il-ħamrija għandha il-pH tagħha. Il-pH tagħna tad-demm u ħafna mill-fluids li għandna ġol-ġisem huwa 7.3. Innutaw plus or minus 0.04 mhix ċajta din. Jiġifieri il-varjazzjoni tal-pH tagħna hija very, very small. Tant għandna kapaċità li nikkontrollaw l-aċidità u l-alkalinità. Aħna tikka alkaline. Id-demm mhux aċidus, laqas huwa neutrali, kieku kien neutrali, kien ikun 7. Bħalma hu fl-ilma. L-ilma huwa neutrali, pH 7. Jekk ikun below 7 għall-iston. Tafu li l-pH tal-iston ku jista' jinżil lek trilu fuq, jekk mhux tu ukoll, għax għandek bżonn l-aċtu fl-istonku biex tagħmel id-digestion, biex tkisser dikel, tajjeb imma mbagħad dik channel dik lecture oħra. Kif nagħmlu digestion, kif inkissru l-ikel fl-istonku u in the rest tal-intestini u tal-imsare. Tajjeb, jiġifieri control of blood pH, kif se naraw forsi iktar tard. Il-challenge f'ġisimna ħafna drabi hija aċidità. Allura x'taħsbu il-urin, l-urina li aħna neliminaw mill-kilwa. Setkun aċidusa għalfejn biex hekk inti hemm il-periklu li nsiru aċidusi. It-tip ta' juri li niffurmaw tkun aċidusa biex inti telimina l-aċtu li hemm ċans li tikkumula. Ħaddikom eżempju żgħir, tafu jekk tiġriġirja
e col ponte credula aia fatigue. Da xini raġuni għaliex aħna najjew meta nagħmlu ħafna eżerċizzju. Ir-raġuni hija sempliċi, jaqumula ġol-masel, ġol-muskol, dak li qed inħarbu. Lactic acid, ara challenge. U min ikumur hike jew jagħmel ħafna exercise ġilli l-irmazzar tħossu anke tliet tiegħek erba' qabel ma tiġi għan-normal, għax inti taqumula l-għaġtu ġol-muskolu. Xida, it-tant kun kbir dall-akkumulu illi ma tkunx tifla hektar t-toqod bil-qeda bil-għax fatig l-atleti jafu xini għax dik wahda mill-ikbar enemy saħħom muxe l-acidità un-bad kontrol blood pressure naħseb ma triċer fuis li intkom t-korrelaw kemandek melħ u l-pressjoni tad-dem għalix għax hekk bniedem ma jikkontrollax kemm għandu melħ, jekk inti għandek iż-żejjed melħ, il-ġisem jipprova jiddilutah billi jżomm iktar ilma. U li tfisser il-pressjoni tola. Alla li jaħfillu missieri kellu tikka pressjoni, ma nafx kemm għandi jien, ma żomm. U allora l-mamma tiegħi kienet bil-paċenzja kollha tas-sajjar. Ma tagħmilx ħafna melħ għadd apposta. U s'intendi kienet tomu ħelu wisqu għax ngħidu kif inhi il-melħ jagħtik toma t-tjubija tiġi mill-melħ. U x'kien jagħmel malli dawar rasa. Iroxlu. Ġifieri jaħasra kien qed tagħmel dil-biċċa xogħol għal xejn. Għax qed tittevitaw melħ żejjed. Għax din ittella l-pressjoni. Qabel ma tieħu l-mediċini tal-pressjoni, tittoqgħod attent li ma teċċediex ċertu ammont ta' melħ fil-dak u din anke fit-tfal nagħtu pass ħafna. Il-mielaħ u l-mielaħ mhux ħajkun il-melħ proprja ta' salted peanuts ukoll mill-erħin sewwa anke dawn m'għaliex nagħmel riklam ħażin imma dawn is-soqob tal-pakkett pereżempju tajbin, għalhekk tajbin għax għandhom il-melħ, fimna? Iva, iva, għax il-melħ huwa preservative ukoll, mhux hekk? Mela, l-eliminazzjoni tal-affarijiet ħżiena mill-ġisem tagħna. Fil-biology meta nitkellmu bl-Ingliż u hekk ngħidu excretion hemm żewġ kwalitajiet l-iktar bażiċi, carbon dioxide żgur smajtu bih. Dan huwa il-gas li aħna kontinwament nexkritjaw għax il-lungs, jiġifieri il-pulmun jgħinha biex il-carbon dioxide li huwa prodott ta' meta neħdu n-nifs tar-respiration. Iċ-ċelloli x'jagħmlu għandhom bżonn l-ossiġenu imma bħala waste pollution huwa il-carbon dioxide u aħna il-lungs, jiġifieri il-pulmun, tgħinha biex neliminaw dal-carbon dioxide. Wieħed mill-iktar rajdu carbonaceous excretion, jiġifieri dak l-eliminazzjoni tal-parti li fiha il-carbon, carbon dioxide, CO2 biex niftehmu, all right? Neliminaw dal-prodott. U luckily, meta inti qed tieħu nifs normali, il-carbon dioxide tarmih, tajjeb, l-akli u koll ma tistax iżomm in-nifs kemm trid, jekk bniedem għandu willpower esagerat, jista' jżomm in-nifs, imbagħad hemm ċentru mingħalija kont semmejta f'xi lecture fil-passat, hemm ċentru jidulu l-respiratory center, jibda il-pH l-aċidità tola u awtomatikament jieħu over. Mela int ma tistax tagħmel dannaċċ lilek innifsek tgħid ħanni qaf li ħorris. Ma tistax. Mal-ewwel taqta' nifsek tibda bil-mod bil-fors tieħu n-nifs. U mbagħad għandna imbarra dan li l-aki li għandna l-pulmun li jeliminah. Għandna in-nitrogenous waste, jiġifieri dan huwa l-affarijiet velenużi kważi nistgħu nilhom għalhom poisonous, toxin ngħidu li trid.
Lium è confirm in nitrogen. Alec nitrogenes andom nitrogen. Wada li ftitja fubi għadni jizdin f-nutrition, meta nitkellmu fuq kif niklu, ħafna drabi aħna x'nagħmlu nejdu ara ħana qgħod attent ta' fil-weekend ma nħux pasti, ma nħux sugar u dana, zokkor żejjed. Ħalli mbagħad impattija matul il-ġo. Il-carbohydrates, jiġifieri l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' zokkor nistgħu long term, ngħid ħanqod attent għax se jagħmel it-test it-tabib u jżejd li jisma għamilt idnu bidda l-aħħar. Fett ukoll għax nistorjaw. Imma meta niklu l-proteini il-laħam, jien ma nistax nistorja l-laħam mhux bħal il-xugar, jiġifieri il-zokkor, mhux zokkor bilse, glucose biex niftehmu anke zokkor ieħor, aħna ma naħdux glucose, nieħdu sukrose, għal zokkor li nifhom mat-tew mal-kafè, fimna sukrose, li huwa zokkor ukoll, isir glucose fil-ġisem, fimna? Jiġifieri, meta niklu l-proteini, ma nistax li ara taf se nagħmel ħampatti. Ħan ikol ħafna proteini biex imbagħad il-ġimgħatej li ġejja ma nikolx laħam. L-amino aċidi, jiġifieri il-building blocks tal-proteini, ma nistgħu nistorjawhom. Fimna, kontinwament iridu nieħdu ċertu ammont għax importanti għal saħħitna, bekk aħna kif naqbad ngħid, niffabrikaw il-proteini li għandna bżonn għal-ġisem tagħna, importanti l-proteini, għal nutrition bilanċjata, hemm bżonn kull tip ta' ikel in a balanced way. Nutrition huwa xi ħaġa li nutritionists huma speċjalizzati, speċjalment dawn li għandhom pariri fuq id-dieta u x'għandek tagħmel u x'tieħor u hekk. Il-fwiet għandu dil-funzjoni illi dawk li nieħdu in excess jiġifieri niklu iktar milli għandna bżonn. Mhux biss ma nistorjawx lilhom, imma hemm ċiklu din hija l-funzjoni tal-fwiet. Illi dawn l-amino acids li nieħdu f'excessive amounts mhux normali, jinbidlu f'xi ħaġa li jgħidula urea. Urea mhux urin. Urea hija sustanza, il-formula tagħha żgħira ħafna. CO N2H4 arawa. CO jiġri fil-fatt ħaġa brillanti tagħmilha din il-fwiet kapaċi. B'ġebla waħda, ara kemm huma kaħ, b'ġebla waħda jolqod żewġ għasafar. Għaliex inti għandek carbonaceous, il-carbon dioxide żejjed li inti ma tkunx qed telimina mill-lungs, mill-pulmun, tikkombinah ma l-ammonja li ħażin ukoll u b'ġebla waħda fl-istess formula. Urea huwa CO N2H4. Hemm ċiklu fil-fwiet li jalteraħ, jibbildjaħ intu urea. U urea mhux urin għaliex, għax aħna fil-pipi fil-urin ma neliminawx biss il-urea, dik hija l-kidni, neliminaw ħafna affarijiet oħra. Fimna? Jiġifieri din hija għalhekk qed ngħidilkom biex intkom tkunu tafu background ta' x'tfisser excretion. Din hija vital function of life. Kull annimal ħaj irid jagħmilha din hija sinjali li annimal huwa ħaj. Jiġifieri għandu l-kapaċità li jitlef ineħħi l-affarijiet li jistgħu jkunu toxic, li jistgħu jkunu poisonous għalih. Kulħadd għandu urea biex jeliminaħ? Le, ta' għaliex interessanti din illi annimali differenti il-waste tagħhom, jiġifieri dawk l-excessive
amino acids li jim il proteini li mandom xamboa jeliminaw xida it in other forms per esempio comune ħafna huwa l-ammonia ħafna u kol nitilfu xi ftit ammonia għalhekk il-pipi jinten għandu ċertu rieħa għax mbarja l-jurja li m'għandux rieħa jurja m'għandux rieħa imma jkun hemm rieħa tikka ta' ammonia miegħu għax nelimina wkoll l-istess fil-kilwa hemm annimali li jaffordjaw issa nispjegalkom għaliex jaffordjaw li jitilfu ammonia. Il-problema tal-ammonia hija waħda trid kwantità kbira ta' ilma biex telimina. Ma tistax telimina l-ammonia fi kwantità tal-ilma għax tant huwa poisonous, tant huwa toxic, illi bil-fors ara l-aquatic organisms jiġifieri dawn li jgħixu fl-ilma, speċjalment l-ilma ħelu. L-ilma ħelu. Ma għandek problema. F'dawk l-annimali li jiexu fil-ma ħelu, il-ħin kollu l-ilma d-dejġo fjom. Għandhom kważi eċċess ta' ilma, allora li jom mux problema, minn flok jurea, jitilfu l-ammonia. Għax NH3 li għandak bżon, għal aħna il-mammals għanna ġifiri. Aħna n-eliminaw, mux jis ammonia, xiftit iva. Il-maġġor part huwa jurea. U l-vantaġġ tagħhom x'inhu? Aħna terrestrial, jiġifieri, ngħixu fuq l-art. Jekk int tgħix fl-art għandek challenge kontinwa. Tafu kemm hemm ilma u fil-ġisem, il-blood biss għandek xi 90% xi iktar. Sewwa? Fil-ġisem kollu tagħna min jaf cremation barra minha. Tafu x'inhi cremation, il-ġisem malli titfgħu forn, taf kemm taf f'kaxxa daqshekk ta' ġifieri. Aħna l-kwantità kbira li hemm ta' ilma anka fil anka f'affarijiet li naħsbu li huma solidi bħal l-Adam. Jej, nispiċċaw kif ngħidu reliġjoni li trap kont u trap issir, veru, jiġifieri ara naqra kemm hemm ilma fil-ġisem tagħna. Allora aħna għandna problema tal-ilma. U fil-fatt, forsi ġieli smajtu anka minnu nutritionist u hekk. Jgħidlek, titixrob 2 liters of water a day. Importanti hu biex inti l-ewwel ħaġa tirreplacja dak li tlift għaxin inkollu nitilfuh. Waħda mill-metodi kif nistgħu nitilfuh hija l-arja li nitfgħu barra mill-pulmun. Il-pulmun hemm morru xi darba f'gallerija quddiem biċċa ħġieġa u onfqu ħataraw bil-kesħa tal-ħġieġa dak l-ilma li hemm. Da, tarax jgħabjam l-egg droplets, il-ħin kollu nitilfu l-ilma. U nitilfu l-ilma anka through other channels. Umbar, tilli aħna l-aħjar, le, ta, maħnix l-aħjar aħna, għax hemm annimali bħall-insetti, per eżempju, bħall-lasafar, il-rettili. Dawn l-ekonomija tal-ilma tant jeżerċitawha b'saħħa li lanqas jaffordjaw li jekskriti għaw li jineħu il-jurea, x'jagħmlu allura? Li jekskriti uric acid. Li huwa solidu, ara kemm tajba din, aħna wkoll neliminaw ftit uric acid. Tgħid li jiġifieri aħna perfetti, le, m'aħniex perfetti, imma għandna dak il-vantaġġ. Kieku naf li qisha ċajta din, imma kieku aħna flok jurea neliminaw ammonja, jikolli noqgħod fit-toilet, inneħħi l-juri, sigħat sħaħ kuljum. 1,000 times the volume li nelliminah kieku kelli jkolli ammonja. Għax il-jurea għandu bżonn 1,000 times inqas milli kieku kelli inneħħi l-ammonja. Ara kemm mu perfett il-fatt il-fwiet ibiddel l-ammonia u l-carbon dioxide into something which is less toxic. Hija inqas poisonous, allura għandek bżonn inqas ilma biex tneħħi. Fimna ġifieri din biex niftehmu illi dawn in-nitrogenous waste mhux kulħadd jurea ineħħi,
imma jista' jbiddel it-tip ta' chemical li jelimina biex b'hekk ikun qed jirregola wkoll in an indirect way l-ammont ta' ilma li jitlef għal ta' bżonn jien ma nistax fil-fatt dawk id-droppings ġieli meta nipparkjaw xi karozza taħt xi siġra tafu li ħafna drabi naraw dak il-waste ġieli kollu tikkar sfarmi jowe u naħsbuh li number two. Fimna, dak mhux number two, number one. Għax il-lasafar u l-liżarżu l-annimali oħrajn, l-insetti per eżempju, wkoll. Jeliminaw, eż solid. Allura inti u aċidus da, uric acid, għara kemm hu ver jgħidulu, min ikun dilettant tal-karozza ħobba sprejjata u tleq u hekk, ma tantx ikun gos. Ma titneħħieħ mal-ajra, jikollok l-isprej, eh? Jikollok l-isprej. Jitebbaħħa hija, jitebbaħħa. Jiġifieri qed tara kull annimal għandu tip ta' waste product li jelimina. Iva, x'huma bears u veru. Żgur, żgur. Ma jagħmlux bibi biex niftehmu l-eliminazzjoni ta' nitrogenous waste ikun solidu, mhux likwidu, biex jekonomizzaw għax għammelin, ma jridux jitilfu ilma. Finna, tajba, idea tajba, għax huma short of water. Allura importanti li ma jeliminawx dak l-ilma kollu. Il-kontroll tal-ilma u l-melk kif qed tilkom diġà, eżempju ta' osmoregulation. Eżempju klassiku, klassiku. Min ikun fl-isptar, jew jaħdem fl-isptar, iffissati bħall-accountants, din anke n-nurses jaħuha, mhux għaf ikun xi professur, water in equals water out. Wieħed mill-affarijiet li jagħmlu fuq pazjent, tajjeb, ikollhom kateter għax hawn miskin ma jkunx jista' jagħmel kif suppost, jagħmluhom kateter u borża biex jikkollektjaw l-ilma li qed jelimina. Allura, meta jiġi biex taħti drip, irid ikun hemm bilanċ. Dalla miskin, la tittifqu bl-ilma. U laqqas trid ittieħ ilma nieqes, laqqas hu għax jiġi dehydrated. Allura importanti l-bilanċ fl-isptar bħall-accountants. Bħall-accountant, il-ġisem, water in, water out. Daħal l-ilma hekk u elimina d-daqshekk. Suppost li jkun hemm bilanċ fih dan. U din tapplika mhux għall-ilma biss imma anke għall-melħ. Aħna niklu l-melħ u l-excess nelliminawh. Il-bilanċ huwa eżempju klassiku ta' osmo regulation ta' id-drip sara, tara din biex tiftakru meta forse taraw is-slide serġgħu drip u katifer. Id-drip qed jitfalek l-ilma huma suppost jirregolawh biex jinżel l-istess ammont anke kif huwa antibiotic, ħafna drabi jkun saline ilma bil-mer. Tajjeb, meta bniedem jitlef ħafna dem, ġieri lussu jittieħ id-dem, taf kemm għandu riklami, għax għandna bżonn id-dem ta' dak it-tipu da, imma kważi kważi biex inti testabblixja malajr il-pressjoni, l-ewwel ħaġa tista' tagħmel ta' tieħ ilma bil-mer biex il-pressjoni jitla. Ġifieri tikun qed tikkoreġi ħallija jew mbagħad few hours ta' ħanejdu days ta' l-ammont ta' ċelluli li inti tliftu hekk tirreplace joqgħu. Ġifieri l-ġisem għandu l-kapaċità anke wara tilef ċertu ammont ta' dem, jirreplacejah, mhix problema. Ewa ma inti tgħinu f'dilbiċċa xogħol, jiġifieri ma tħallix għall-affarijiet. Eħe, u s-sod kif ktarna diġà, mhux il-melħ normali biss, dak jidulu sodium chloride, common salt, imbem per eżempju il-potassium, il-calcium, il-carbonates, phosphates, iodine, aħna għaw maġa ma tanċ għanna iodine nieqes, għaliex peress li ngħixu viċin tal-baħar, u niklu ħafna affarijiet tal-baħar minn ħobbhom. Il-jodju, tafum fej iġibuħ il-jodju, l-iodine,
me seaweeds. Għax huma rich ħafna mill-iodin tajjeb u għajn il-ferro u magnesium, hemm ħafna. Dawn is-salts kollha kontrollati, yes? Il-frotta, ix-xini l-frotta, meta inti tagħmel analisi tagħha. Issib la ħaġa maġġoranza kbira ta' ilma. Skonċ frotta u imma kenti għandek laringja u l-umija. Il-laringja, il-90% ek mux iktar, hija ilma. Mbagħad hemm ħafna carbohydrates, minn ukoll bid-dieta, mhux billi ngħidu dak fih citric acid. Ma tantx huwa. Imma tajjeb ukoll hu għalina ġifieri u għandu l-vitamin C ukoll. Biex taqqar, ċveri, il-frott għandu ħafna vitamini u għed. Imma min jeċċedi ċertu ammont ta' frott, speċjalment min għandu jinnaf diabetes, per eżempju, taf fi ħafna zokkor ukoll. Jiġifieri, mhux is-sera moħħok tgħidu, tabib qalli ara nikol kemm irrid ħaxix u frott. Għadu attenti għall-frott, għax il-frott ħelu ħafna. Ma rieħx sukrose, ma rieħx glukose. Immandu fructose. Jistgħu ħsara fis-sens illi għandek ħafna ħafna zokkor fih. Allura nieħdu importanti għax anke huwa a good vitamin source. Imma ma neċċedux ċertu ammonti fil-na ċifieri dik importanti. U dawn jrid jiġu kkontrollati wkoll. U kif qed tilkom diġà. L-affarijiet l-oħra li hemm edna l-control of blood volume, blood pH, blood pressure, huma offshoots ta' din il-kontroll tal-ilma u l-mell li jinsab f'ġisimna. All right? The slide hija repetition biex nenfasizza l-fatt illi salts and water control minna offshoot hemm il-pressjoni, il-pH tad-demm kemm hu alkaline. U anka l-xismu, l-affarijiet l-oħra li għandhom x'jaqsmu ma' blood volume, per eżempju. Ħan nitkellmu ftit fuq is-sistema tal-klimi u kif jaħdmu. Fid-dakra ma tantx inkuntet fuq biex ngħidlkom issew għaliex il-kidni jekk intkom tħarsu lej l-excretory system ara. Jiġifieri dik is-sistema li tgħinna neliminaw mill-ġisem tagħna l-affarijiet li huma poisonous. Alright? L-ewwel kif qedna diġà bħal medna fil-widna bħal ma ħanibqgħu ngħidu. L-ewwel nagħmlu l-anatomija, jiġifieri l-istruttura kif inhi organizzata l-kilwa. Għandna tnejn mhumiex veru fl-istess livell, hemm waħda tiktar baxxa mill-oħra. Mhuwiex eżattament il-line, tajjeb id-diagram ma tantx turi għadin, imma in actual fact, il-livell taż-żewġ kidneys mhux importanti tax, il-funzjoni mhux se tinbidelha sek, tajjeb, imma qishu hemm ċertu spazju bejniethom. Tajjeb, jiġifieri importanti dan mhux il-filtru tal-ħajja. Se nifiltra. Id-demm, għax id-demm hemm ikoll imkien. Allura għandek blood supply. U blood return. Il-blood supply għal kwalunkwe organ fil-ġisem dejjem hekk arterja. Il-kelma arterja tfisser il-blood supply. Dak li għandu x'jaqsam mal-kilwa ngħidulu renal artery. Hemm fl-aħmar dejjem l-arteri dejjem bl-aħmar mpinġuhom għax ikun oxygenated blood. Semma l-kulur mhux aħmar. Imma aħmar jajjat ħafna, crimson, għax pink crimson, veru aħmar ta' veru, aħmar jajjat. Id-dem fil-vini u koll aħmar, imma mhux dik il-scarlet kważi, tantu aħmar li jażi fil-viola, jew ma nafx, fimna, u allura mpinġuhom blu. Mela, iż-żewġ kidneys, iż-żewġ kliwi għandhom blood supply. U blood return. Il-blood jidħol, jiġi filtrat, kif se naraw issa,
Umbat gli ritorna suppost e purificat fil vini, bis becco umbat e morfi circolazioni generali o becco in coroa minna il bicciasvol essenziali. E ci firi l'innatfu e dem mille affariet mostai della linna. Importante afna del funzioni. Umbat min col kidney, che si narrava il sacco di fiddite l'anatomia tal-kidni. Hemm żewġ pajpijiet. Għallak li ma tantx huma kbar dal-pajpijiet, pjuttost doloq jgħidulhom ureters. U dawn iż-żewġ pajpijiet jinżlu, kif taf ħafna minnkom ta' kwadi, u jidħlu f'buzzieqa il-bladder, il-buzzieqa tal-awrina, fejn tiġi storjata, suppost ikollok valv tajjeb inaħħa t'isfel biex tala, għax ikkel jibqa' ħireġ, tajjeb, u meta mmorru nagħmlu t-toilet, number one, nirrilassaw dil-sfinkter, u noħroġ il-pipi, neliminawh. Ġifieri din tintefaħ u soqħa mmorru. Mela, il-kwistjoni qedaw li ħafna drabi meta nistudjaw il-funzjoni u l-anatomija tal-kliwi. Isna għandna t-tentazzjoni li aħna li korrelawha wkoll mas-sistema riproduttiva. Tantu veru fit-textbooks ma jgħidulakx l-excretory system imma urino genital system. Jiġifieri, u raġuni hija sempliċi. Għax fl-anatomija hemm ċertu relazzjoni bejn din is-sistema li suppost ħadd tkellmu fuq allum li hija l-excretory system. Jiġifieri il-kliwi u dak li jiffiltra ruħu ġol bladder. Imma mbagħad kif ħataraw f'dil picture li ġejja? Is-sistema tal-left mitkom niskiparu mitkomx innoċenti, tafu li dik tal-left qed turi il-male reproductive system, jiġifieri kif aħna l-irġiel għandna s-sistema taħdem. U naħta rajt hemm tal-females, tan-nisa. Bħala funzjoni m'hemmx differenza bej il-kliwi tal-raġel u l-kliwi tal-mara, imma fl-anatomija hemm ċertu isu linkage isom relatati. Per eżempju, aħna l-irġiel qed ngħidu, jekk tinnutaw mill-bladder, jiġifieri fejn jiġi storjat dal-awrina, alright? Dan hemm il-pipe li jagħti għal barra. Imma l-pipe li jagħti għal barra huwa komuni wkoll għall-isperm li jiġi produced mill-testis. Jiġifieri fl-aħħar parti tal-ġisem ta' raġel biex niftehmu, il-bladder jagħmel dik li jgħidu l-uretra, mhux ureter, il-ureter huwa l-pajpijiet li jinżlu mill-ħilwa. Il-uretra hija l-extension tal-bladder, jiġifieri dik li tagħmel pipe għal barra. U xorta hemm sfinkter u hekk. Imma dik l-aħħar parti tal-ġisem tar-raġel, tajjeb, il-pene biex niftehmu, għandha double function, mhux biss teħħi l-urin sewwa, jiġifieri l-awrina tgħaddi minnha, imma minnu wkoll jgħaddu l-isperms li jiġu produced mill x'ismu, mill-testis, mill-bajt tar-raġel biex niftehmu. Hija komuni fl-aħħar biċċa. Fil-każ tan-nisa kompletament separati. Hemm bladder ukoll, tajjeb, imma kif tafu fil-każ tan-nisa għandek żewġ ovaries u mbagħad l-oviduct u mbagħad l-utru fejn jikber il-baby biex niftehmu u mbagħad il-vaġajna tu di exterior l-wert. Imma l-uretra fin-nisa għandha toqbalija biex niftehmu huma separati. Tgħidli hija li mhux importanti, veru mhux importanti. Reproduction, jiġifieri li nagħmlu l-babies, m'għandax taqsam xejn ma' dak li nagħmlu l-urin. Xejn, m'hemmx relazzjoni ta' xejn. Imma peress li hawn dawn l-anatomi, l-istruttura huma ċert hemm ċerta relazzjoni, allura hemm tendenza
li trabelfujħet, jista' jkun ġara trabelfiħor. Nifta kardar ma kont lecture il-medical school, mux jien taqat inti għa professur. U kħet jgħati lecture fuq xi ħaġa aħna l-irġiel li ġifieri nafu ħafna fuqha. Il-famuża prostata. Il-prostata m'għandhax taqsam xejn mal-awrina, mal-excretion, mal-da. Il-prostata tipproduċi ċertu fluids, tajjeb, importanti għar-reproduction. Imma dil-famuża prostata, peress li qiegħda l-istess bażi tal-pipe li joħroġ il barra. Jekk din tintnefaħ jew tikber, x'tagħmel? Ikollok problema tal-prostata. U din dal-professur li kien qed jgħallimna da, ħafna minna kien hemm ta' tfajli tgħu s'issa għodha wkoll. Hemm ħafna thank God, thank God, hemm ħafna tobba nisa wkoll jiġifieri. U dejna li tkun somma mħabba d-dagra, mħabba tkun l-egżajn u titmella ħlemmula. U meta għallinna, meta bdejt tkellem fuq il-prostata, taw dejna li tkun iċċajta u għajni taħna, stenni. Two-thirds minnkom, 66%, ħat għaddu mill-prostektomi, iġifiri, ħajne ħolkom il-prostata. Għaliex, għax din hija problematika ħafna, għanzi llum tengod għandna blood test, għatta posta. Li jaraw hekkhemm proteini żejda li huma relatati mill-prostata, ġifieri l-irġiel biss. Li n-nisa m'għandhom problemi tal-prostata għax m'għandhomx prostata. Ewwa. Imma għandkom problemi oħra ta' ġifieri toqgħodux tiftaħru ta', għandkom problemi oħra tagħkom. Imma ġifieri l-prostata tintefaħ ħafna drabi wkoll palma jiġri meta jkun hemm infections fil-uretra tibda taħarqek il-pipi, il-flow tal-uril ma tkunx stabbli tibda u ma toqgħod tiskanta u terġa' tkompli u dan huma kollha ħafna drabi għax din hemm irid jinvestiga. Ħafna drabi jkunu għaliex il-prostata tintefaħ, allura talaqlek il-pipe li minna nizel nawrina. Fimta ġifri dik l-istorja kollha tal-prostata u peress li ma tantxija xi essential organ, għalmelu minn kiber tista' jgħaddi mingħajr palla appendix, taqbad u tneħħiha u daqs hekk. Minna. Ġifri il-bladder għandu l-problemi tiegħu wkoll, yes? Jistemma ħalli naqra. Jisemma li hemm muskolu biċin il-prostata u jaġi ta' ruħu u l-maskin. Jaġi ta' ruħu u jagħmel spażim, iva. Jagħmel spażim. Iva. Hemm pilloli qed tapposta illi jistabilixxu wkoll dak li ngħidulu jgħidulu x'imx fil-mediċina oħra. Jidulu unstable bladder. Unstable bladder jiġifieri ġieli jaħrab lek, ġieli ma tkunx tista' tagħmel, dan huma kollha relatati ma dal-famuż sphincter, jiġifieri il-valve biex niftehmu li suppost jalaqlek u volontarjament inti tirilassaħ. Inti tmur tagħmel pipi meta trid suppost, issa ħallija kien tidub tista' porti. Għadda ma nix ħala tajba, speċjalment fit-tfal u għem. Imma importanti li għaw kifettejtint, għaw mediċini li stabilizzaw l-unstable bladder. Ejma, jista' jkun għax huwa spażm ta' muskolu, fimna? Xej, il-kanser dejjem l-istess. Ħabib tiegħi. Il-kanser ikun hemm ċellola. Pirata. Tgħid jien m'għandix nobdi. Kif se nitkellmu ktar tard, m'għandix lecture bil-ħsieb li nispjegalkom kif u kome fuq il-kanser. Imma kanser kull m'għandek waħda, ċellola waħda li tkun noti. Jiġifieri, tgħid jien m'għandix nobdi, ħalli ħafna minnhom li jkunu noti, il-ġisem, biex tagħmlu kuraġġ ta' tgħodux tagħmlu nervi issa.
E ma vero c'è la lavata tu? O dire intanto vero in Eduno è notato in inglese, forse smantua. Malignant growth. Di cellula ben flocco, ma sapere sa rima. O to ot quita em. O te tuare sloddi. O to ot em. Ma in quinta la cena. E ma il problema del cancer geni. Le di Mazda, to ot l'ossigeno. O te date te vidi. O te muove. O te gbe. O te gbe. That is malignant era malignia hazina growth mhux għalhekk jgħidu jagħmlu biopsy u mbagħad mill-biopsy taħt il-mikroskopju bl-esperjenza din ta' imbagħad chemical test jindunaw jekk hix malignant jew benign tajba jew ħażinna tajjeb ġieli jkun hemm benign tumors illi xorta titneħħihom jekk għandek tumur benigni, mhux kanser xejn, benign kanser. Ejja taqgħu, dak titneħħih, għax għedha ma tistax toħol nifs, jiġifieri ġieli jkun f'post għalkemm ma jkunx malignant, titneħħih biex neħħi trabil, għax fuq qed jokkludi ma jħallix fil-libertà organi oħrajn. Jiġifieri dejjem ħaġa oħra pereżempju li teżisti u jagħmluha ħafna drabi anke l-irġiel. U nisa wkoll ta' imma ġiri llum forsi smajtu biha dak li għandu x'taqsam mal-buzzieqa tal-awrina jgħidu l-assist għax qisha veru swelling hekk. X'jagħmlu? Jidaħlu jgħidu l-assistoskopi. Ġiri smajtu biha skopi. Endoskopi. Ġiri jnefsu pipe. Ikollhom il-kameras ukoll. Idefsu pipe u jaraw l-istonku tijak il-lining kifinu u jistudjaw. Tajjeb, illum, bil-mikroskop jaraw. L-istess, sistoskopi, għax kif semmi l-sinju, jista jkollok kanser, mux fil-prostata biss, anka fil-bladder, jista jkollok malignant growth, yes, ejli. Ġeneralment, tkun familja history. Hemm tendenza, hawn min jgħid anke l-breast cancer in-nisa hemm family history. Mal-ewwel hu. Tieħu l-prekawzjonijiet ħa ngħidlek operazzjoni hiex inhi jista' jkun appendicitis. Dejjem ir-riskju tagħha. Le, le, żgur, imma l-aħħar staf kemm għandna vestigial structures aħna fil-ġisem. Jiġifieri, strutturi li m'għandniex nagħmlu għal mejt, għandna xi 150 waqta. Għax nagħmel qed nagħmel operazzjoni biex nifhom kollha. Għax hemm ir-riskju li għalhekk qed ngħidlek ta'. Hemm ir-riskju tal-operazzjoni stess, fint? Ġifieri dik ikollha. Yes, Eli. It-tipijiet in-nikotina hija jgħidulha carcinogenic. Jiġifieri, hemm it-tendenza li jkun hemm żbalji fid-DNA speċjalment taċ-ċelloli. Li allura mhux għal prostata biss, imma lemmi il-lung cancer ma taħux illi ħafna drabi t-tipjiet u għall-kaġun tal-lung cancer. Imma again ma tistax niġbdu linja dritta għaw minn naf bils il-kuluri li kienu jitfgħu fil-kapsuli. Il-kuluri biex jagħmlu kulli l-kulur sabiħ aħmar u blu dan fimna, dan neħewhom u rreplejsjawhom. Enġinerija għedi, biex il-pigments, l-iluwiel tal-kapsjus ma jkunux u ma nifuqsom ċertu riskju, fimna. U da s-istaskop interessanti għalix tmur, serġin jagħmel ħafna drabi, dawk li jgħidulhom urologist, jiġifieri għandhom x'jaqsmu majur il-lu urologist. Għanna ta' quite a number of very good urologists għaw Malta u dawn jiddaħlu pipe fil-uretra u jittawlu l-ek il-wall, il-xismu, il-ħitan tal-bladder. Għalli kun jaff mux normali għaw li. Il-prostata ktin tefaħ għal-kem il-lum tanta u testajbin illi ma tħossiex mill-li iddaħal subajk. Tiddaħal subajk minn ħasa wara biex niftehmu, għax tkun is-swelljata. U allura s-serġi nħossa jgħidlek dik kbira u jiswa ħen rinnaħħuha. Fimna? Jiġifieri dawn huma affarijiet li kun smajtu bihom. Sorry.
Mettiamo l'ora secca. Ma la dica l'anatomia. Che state me il chilua? Il chilua che sta a section minna è in parte da barra idula il cortex. O il parte da nofs. Per parte da nofs sono piramidi, hanno disana. Pyramids. O la urina, biex niftemu, ti kollekja f'dak l-spazju li hemm taħt il-brown, dik il-parti tan-nofs hemmhekk. Tajjeb, hemm pyramids li jikkollekjaw dal-urin li jiġi ffurmat u jinżel mill-ureteral ġol-bladder u jiġi storjat hemmhekk. Tgħidli kif se nistudja il-kilwa? Kif taħdem il-kilwa? X'issa l-anatomija qednija kif li magħmula. Il-unit tal-kilwa jgħidula nefron. Issa ħannu rikom picture tagħha din. Nefrons għandna f'kull kilwa, mhux għax għaddejthom jien, round about 1 million. Għalhekk tant huma microscopic dawn, dawn tubes ta' kull huma jiġifieri tubes. Illi wieħed speċjalizzat fil-kidni jgħidulu nefrologist, jiġifieri għandu x'jaqsam mal-funzjoni tan-nefron. Allura biex inti tirrealizza x'qed tagħmel il-kidni, tistudja l-ewwel x'qed jagħmel il-unit wieħed minnhom ta' tubes. Mbagħad you multiply that effect by 1 million times u jkollok il-funzjoni tal-kidni. Ġifieri l-unità il-parti żgħira li taħdem bħala li tgħin il-kidni hija n-nefron u n-nefron hija din hija l-bidu tan-nefron u l-ewwel parti għax imbagħad wara nieħdu il-break tajjeb l-ewwel parti n-nefron hija qed tarawha n-nefron on the right dik hija l-unit tal-kidni. Hemm qisha ballun żgħir fil-bidu. Mbagħad hemm tube li bqa' nieżel jinżel jagħmel YouTube u jerġa' jitla' u fl-aħħar dak il-pipe tik aktar wiesa' araħ il-kannella on the extreme right. Dak jiffidja ġol pyramids. Jiġifieri dik il-parti fejn tikkollektja l-awrina u tinżel għal ġol bladder. Finna? Imma kif qed innutaw kull nefron, jiġifieri dal-miljun minnhom għandhom. Kull nefron għandu il-private blood supply u l-private blood return. Ara, taraw l-aħmar? U l-aħmar jibda billi jissupplixxu dik il-qisa kap fil-naħa tal-bidu tan-nefron. U mbagħad jerġa' jikkontinwa dan xorta arterjata, xorta blood supply, xorta ħamra, tajjeb, dan jissupplixxi the rest of the tube biex it-tube jagħmel il-funzjoni essenzjali tal-kidni. Multiply that effect by 1 million times u jkollok l-effett tal-kidni. Mela aħna biex nifhmu x'eżattament x'jiġri fil-kilwa, titkun taf x'qed jiġri fin-nefron. Għalhekk nefrologist mela, għax huwa speċjalizzat fuq in-nefron. Issa hawnhekk qed tinnutaw il-blood supply l-ewwel tibda fuq din il-kap. U hawnhekk hawn biċċa xogħol tal-Mickey Mouse. Xorta nsellmulu l-chief engineer ta' għax biex xi ħaġa. Tajjeb, ma naqgħodux nikkummenta għax veru biċċa engineering ta' barra mill-qawdi. L-ewwel niffiltraw id-demm l-ewwel parti f'dik il-parti qed tinnutaw għal hemm qisu ballun ta' capillaries, ta' blood vessels żgħar. U din, kif se naraw anka fis-slide li ġej, hekk qed tinnutawha, x'qed tinnutaw? Illi l-blood supply ġejja pipe b'arterja tikka kbira. U mbagħad meta tirritorna tikka ċkejkna. Għax jiġri, titla' l-pressjoni hemmhekk. U bil-pressjoni x'tagħmel? Id-demm jiffiltra għal-ġol Bowman's capsule jgħidlu dal-kap. Ġifri, il-filtrate huwa dak
l'affariet liem jolle jode le biccia cap e li joħroġ bidde. U is-selection uni għaf kważi għaw għax mbagħad nara u naqra x'jiġri in the rest of the tube. Il-pressjoni titla' u hemmhekk il-filter l-iktar parti importanti għaliex. Għax l-affarijiet żgħar meta ngħid affarijiet il-molecules ta' il-kimika. Per eżempju, mhux se jidħlu r-red blood cells. Għax dik ċellola mhux molecule, ċellola. Sa, il-white blood cells, il-platelets, ma jgħaddux. Jekk inti għandek passatur tajjeb, fin, laqas il-globulins u l-albumina ma suppost li tgħaddi. Sewwa, protein kbar. Ma jgħaddux laqas. Fil-fatt ġieli smajtuha, jgħidu sabulu l-albumina fid-dem. Mela dak mhux passatura għandek inti ta' xaħx, ta' fux dak li jużaw l-arbil. Għandek ta' kbar wis. Dik is-selection fil-bidu titkun according to size. Jiġifieri, il-molecules iż-żgħar, luckily, dawk l-affarijiet li llum neliminaw. Kolla żgħar, l-ilma, is-sols, l-urea, il-pigments, tafu li għandu jeru kareu. L-awrin għandha pigments ġofija wkoll. Sewwa, iktar ma tixrob ilma aktar tkun ċara. Esperjenza normali li tagħna ta' kulħadd tiżmeru. Mbagħad il-hormones baby, Ma tantx huma jekk inti għandek chemical qed idur fid-dem, inti messaġġier ta' għażlu tobi u oħxol fimna ta' għażlu żgħir u jgħaddu wkoll. Fil-fatt fuq l-awrina nagħmlu wkoll, anzi da' żmien il-blood testing. Il-blood jaqbillek, mhux il-juri, il-blood mill-ewwel, biex tittaqgħab su bajk jew tmur għand il-spiżjaru bid-dipstick u dan u jkun jaf sew. Hemm it-testijiet fuq dem ħafna iktar accurate, ħafna iktar accurate. Tajjeb jiġifieri jgħaddu luckily dawk li m'għandniex nambuhom huma żgħar. Allura jidħlu ġo tubju, imma mbagħad kif qed tilkom u li ħafaw ħalli naħdu l-moħlu naħdu l-kafe. Kif tabad ngħid, iż-żgħar luckily ħal eliminawhom. Jiġifieri importanti li nħalluhom għaddejjin. Ma jfissirx li ma jkunx hemm għall-ħares niklef l-ilma kollu li jiġi filtrat jew il-mluħa li jiġi filtrat, allora l-funzjoni kif se naraw iktar quddiem hija li fil-parti tan-neħron ta' wara l-filtration dawk l-affarijiet li veru għandna x'nagħmluhom nerġgħu nieħduhom lura fid-dem. Jiġifieri qed taraw kif inhi l-ewwel ultra filtration, ultra ċejn, passatur fin esagerat. Mbagħad indirest fejn li m'għandi mhux biċċa xogħol żejda, l-ewwel nattuhom biex ma sejx jidħlu fid-dem, issa nsaqsu l-enġinier għax għamilha hekk. Ma nafx, m'għandix risposta, hemmhekk tagħmilha. Yes? Iva, imma ma naħsibx li probabbli aħna konna qed nimmitaw il xi ħadd bħala aeroplanu. Bħala dialysis fil-fatt kif se nitkellmu aktar fis-second part, dialysis hija proprju din fejn inti tissepara di large from the small molecules. Sewwa dialysis. Id-dialysis machine dak li tagħmel tieħu l-funzjoni tal-kidni, tal-kilwa, u bekk tiffiltra id-dem. Zgur, il-poison, zgur, ma tistax taddi minn kilwa. Kilwa waħda taddi, għaw minni twil hemm kilwa waħda. Ma nafx li hemm. Jista' jkun dehydration u allura jagħti l-każ li inti tipprova tirritejni aktar ilma. Jekk inti għandek edema, swelling allura mbagħad. X'aktarx il-pressjoni tolilek ukoll. Ma nafx li hemm relazzjoni diretta. Kif?
تكون التشيركولاسيون ما تكونش عشان ħafna nies li jtiru anka la 25 sija minn imur l-Awstralja miskin. Insomma, yes. Din li semmejt tal-ilma u l-mess. Sewa. Nista jkun xi ħadd ikollu tendenza għal pressjoni għolja minħabba dan il-melħ. Il-kaġun. Le. Mela, le, ikollok diżordir fil-kidni. Il-nefrologi suppost jenduna. Imma tinsiex, mhux għax int ma troħx il-melħ m'intix qed tieħu l-melħ. Hemm ħafna sustanzi, ħafna ekel li jkun fih excessive amount of salt. Trid toqgħod attent ħafna fid-dieta allura, għax kellha jkollok pressjoni għolja. Imma ġenetik għandek bit-telf raġun. Ġili, it runs in the family li kollhom kollha pressjoni għolja. Għas baxċa mi tajba ta'. L-isfinkter hija xi ħaġa li tiġi ittrejnjata. Tajjeb, u jiddifferixxu. Jien għandi żewġ l-opportunijiet. Za, boys. Wet, six or hard three. Tal li kien six, dan biex jittrejnja ruħu. U lieħor issa jgħu xaħel fuq il-kbir. U dan. Ma l-ewwel tal-għar tgħid dan intelliġenti kemm hu bravu, kellu fuq il-kbir u jimitaw. Imma anka dil-sfinkter, dil-famuża sfinkter, trid tiġi trejnjata. Ġifri inti billi tista' porti ftit, qed tagħmilha kważi tajjeb. Ħalli inti, bħal kun kull maslit, inti tkun qed titrejnja biex inti tagħlaq u tiftaħ meta trid int, mhux meta jridu. Fimna? Ġifri hija kwistjoni ta' użanza, training u hekk. Titlef xiex, il-paċenzja. Ejwa, u le. Eħe, iva, għanejlek, ġismu, da' plju ma' panzati fil-żmien, għanejlek, għan kan nisa li komuni ħafna, imorru jitqu, jew jazzu, ġiri taħrab le. Ma' allura, xe tittamel? Mux għalek jgħodu jgħamlu reklami fuq il-televizjon biex ma' jxommu biex meta tkun nizel u tela fil-lift. Ġiri taħrab le kif tik, allura. Disorders, jgħu ma' l-età. Ehi, Nara kom iktar zar, ta' hudu bri. Mela, le? Kif? Għamjena li pressjoni. Ix-xemx tella l-ek il-pressjoni. Jien naħseb hija xi ħaġa għandha x'taqsam mal male hormone, aldosterone.